Tmien wara li f'pajjiżna feġġew l-ewwel każijiet ta' coronavirus, l-awtoritajiet tas-saħħa ħadu diversi miżuri li żviluppaw anki maż-żmien. Kien is-Sibt filgħodu 7 ta' Marzu. Aħna għandna każ li f'propju dan il-każ mexa ma' dawk il-pariri li aħna konna qegħdin nagħtu fil-medja li inti kollok persuni li marru f'post fejn hemm trasmissjoni qawwija, allura hemmhekk esponew ruhom għal ċertu riskju, però x'inġew lura u Malta huma bħala familja kollha għamlu self-quarantine. Filwaqt li sissa f'pajjiżna l-każijiet ta' coronavirus baqgħu kollha impurtati l-miżuri ta' prekawzjoni kontra t-tixrid ta' dan il-virus żdiedu mal-jiem. Qabel mal-coronavirus daħal f'pajjiżna l-awtoritajiet tas-saħħa kienu kontinwament qed jisħu fuq il-ħasil tajjeb tal-idejn bl-ilma bis-sappun u anki bl-alkoħol. Aċċennaw ukoll biex kull min ġej minn postijiet inizjalment milquta mill-coronavirus fosthom it-tramuntana tal-Italja, iċ-Ċina u l-Ġappun jahslu li joqogħdu kwarantina ta' 14-il jum fid-djarhom. Is-sitwazzjoni kienet fluwida u fis-sigħat bikrin ta' 3 filgħodu il-Prim Ministru ħabbar li l-Gvern Malti waqqaf il-vjaġġi kollha bejn Malta u l-Italja. Min hemm bdiet ħidma biex Maltin li kienu fl-Italja u jridu jiġu lura jiġu organizzati vjaġġi speċjali għalihom. Ftit ta' sigħat wara il-Gvern kompla bil-miżuri ta' prekawzjoni kontra t-tixrid tal-coronavirus fejn kien hemm restrizzjonijiet fuq attivitajiet tal-massa. Tul il-ġimgħa dawn ir-restrizzjonijiet komplew jiżvolġu mas-sitwazzjoni hekk kif kienu bosta illi ħassru l-attivitajiet tagħhom fosthom il-festa ta' San Giuseppe fir-Rabat u dik ta' San Patrizju li kellha ssir fit-tmiem din il-ġimgħa, partikolarment f'San Ġiljan u l-Furjana. Diversi koppji li kienu se jiżżewġu kontra qalbhom bagħtu lill-mistednin tagħhom li qed iħassru u jipposponu it-tieġ tagħhom. Inalqu wkoll il-knejjes u dawk kollha setgħu isegwu l-qudies minn fuq it-televiżjoni. Fil-jum tal-Erba' twaqqaf l-ivvjaġġar kollu mal-Iżvizzera, il-Ġermanja, Franza u Spanja wara li f'dawn l-4 pajjiżi wkoll telet brata qawwija ħafna it-trasmissjoni tal-coronavirus. Dakinhar ukoll il-Prim Ministru kien ċar fuq kwarantina mandatorja. Min se jidħol minn dawn l-4 pajjiżi llum kif ukoll min daħal mill-Italja f'dawn l-aħħar 14-il ġurnata ser ikun soġġett għal kwarantina. Mhux kwarantina volontarja, iżda kwarantina obbligatorja, kwarantina mandatorja. Se tkun kwarantina li min ma josservaħiex se jkun ukoll soġġett tal-multa. Multa ta' 1,000 euro, multa li se tiġi wkoll enforzata, kwarantina li se tiġi enforzata bi spot checks regolari li ser ikunu qed isiru mill-pulizija tagħna. Fil-jum tal-ħamis il-Prim Ministru ħabbar ukoll l-għluq tal-iskejjel u child care centers. Imbagħad fil-jum tal-ġimgħa il-Prim Ministru ħabbar li kull min jidħol f'pajjiżna minn kull parti tad-dinja irid joqgħod fuq kwarantina mandatorja u bekk l-industrija tat-turiżmu intlaqtet fil-laħam il-ħaj. Hawnhekk reġa' saħaq fuq il-multa ta' 1,000 euro għal kull min ma josservax il-kwarantina u minnu fih il-pulizija bdiet bl-infurzar. Jitfit ma' dawn il-miżuri, il-Gvern daħħal miżuri importanti biex jilqgħu għall-impatt ekonomiku. Lin-negozji il-Gvern ipposponilhom il-ħlas tal-kontijiet tat-taxxa dovuti f'Marzu u f'April. Miżura li se jgawdu minnha wkoll dawk li jaħdmu għal rashom. Intant miżuri partikolarment oħra komplew iħejju lil pajjiż biex jilqa' għal din l-imxija li laqtet lid-dinja kollha. F'Għawdex li sissa għadu ħieles mill-coronavirus beda l-screening fiċ-Ċirkewwa u fil-Port tal-Imġar. Fid-djar tal-anzjani imbagħad ma baqgħux jidħlu viżitaturi biex dawk meqjusa fost l-aktar vulnerabbli jiġu protetti kemm jista' jkun minn dan il-virus. L-awtoritajiet nidew bosta numri tat-telefon, 111 għal persuni li jħossu s-sintomi tal-coronavirus, 21-411 għal persuni fi kwarantina mandatorja li għandhom bżonn provvista tikel u mediċini, 2204-2200 għal Maltin li jinsabu f'pajjiż barrani u jridu jiġu lura u 22-94-4511 għal dawk illi jridu jirrapportaw lil xi ħadd li mhux qed josserva l-obbligi tiegħu ta' kwarantina. Fit-toroq u l-pjazezz Maltin spikkaw ix-xeni, kajmani u d-dera ta' ferman qasnis mis-soltu. Dan rajnieh ukoll fis-swieq fl-irħula fejn ramaw biss il-bejja tal-ikel. Fuq kollox bosta nies għamlu ħażna tal-ikel fejn marru jagħmlu x-xirjiet tagħhom fis-supermarkets. F'dan l-isfond l-awtoritajiet appellaw biex in-nies jagħmlu x-xirjiet tagħhom b'mod normali. Bil-Gvern tkellem mal-ħwienet ewlenin u l-kol stqarrew li l-ħażna tal-ikel ta' pajjiżna hija tajba. Il-mużewijiet u bosta stabbilimenti jgħalqu u oħrajn li kienu fuq kwarantina ħaduha b'mod leġġer.
Uħud kienu ta' ispirazzjoni għall-oħrajn ta' kif qattaw il-ħin magħluqin fid-djarhom f'dan iż-żmien fejn id-dinja waqfet biex teleb il-coronavirus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.